Nilqawkom eżis aħwa ta' YouTube u Facebook u televizjoni, grazzi ta' dan il-ħin li jintom għattomana. Poġġu bil-qeda mal-erda kollu jintom għonek prezenti u dawk li jintom fid-dar tisaw tmorru fit-tini Korintin kapitlu 5 mal-ajr u ħana għaralkom ħana mill-introduzzjoni zaħira qabel ma nintroduċi l-kellim tal-lejla. Fit-tini Korintin kapitlu 5 vers 17 jgħidek l-Ispirtu Santu jitkellem minn fom l-Apostlu Pawlu jgħid l-klim. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu jsir ħolqien ġdid, kulħadd jgħid ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Grazzi mulej. Vers 18. Kollox ġejn minn Alla f'dan il-ġdid. Li ħabbibna, kulħadd jgħid ħabbibna. Ħabbibna, mhux biss ħabbna, imma ħabbibna. Miegħu innifsu permezz ta' Kristu. U tagħna ministeru, kulħadd jgħid jien għandi ministeru. M'hemm bżonn tkun fuq il-pulptu biex ikollok ministeru. Infatti jekk m'għandekx ministeru hemm, nibża jekk tixxenaq għall-ministeru għaw. Ma dak messaġġ ieħor. Mela ismgħu, kollha kemm aħna, kull min jissejjaħ bl-isem ta' Ġesu Kristu għandu ministeru. U din il-ministeru tiġa tajulek Alla fi Kristu. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu nnifsu permezz ta' Kristu tagħna il-ministeru, di ministry, not just a ministry, but the ministry. Il-ministeru ta' din il-ħbeberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla li ħabbeb il-ħolqien miegħu nnifsu permezz ta' Kristu bla ma qatizhom mingħajr ma qatizhom. Il-kont ta' dnubietom. U fdalna il-ministeru ta' din il-ħbeberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu. Bħal kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna, isejjaħ lill-bosta permezz tagħna, nitolbu fuq li nitolbu biex fġieħ Kristu ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Eżis aħwa qabel ma ngħajjat il-kelliem. Illum nixtieq iżommu din f'moħħkom. Number 1. Minn dak li ħadd isimgħu, minn dak li ħataraw bajnejkom, aħna ġejna mogħtija ministeru. Jissejjaħ il-ministeru ta' ħbiberija. Forsi ġod minnkom ma tifhmuhiex dik il-kelma ħbiberija, mhux ikollha ħadd ħbieb, le. Hija il-ministeru tar-rikonċiljazzjoni. Kulħadd jgħid rikonċiljazzjoni. Jiġifieri fejn kien hemm kisser, taħdem biex jerġa' jirranġa. Dak huwa l-ministeru li Kristu ta' lil kull Kristjan. Jekk ikollok misunderstanding, jekk ikollok offense, jekk ikollok weġġa, u inti qatt ma tmur titkellem ma' dik il-persuna, dak l-offense ħajb hemmhekk, dik il-weġġa ħadeb hemmhekk u dik it-tifrika ħadeb hemmhekk. U taf il-mund tkun paxxejt? Illa għadu. Ta' spiss nismaħħajn, għax dak għalli hekk, għax dak għalli ġiex ma jġiex jgħid lili. Għaliex ma ġiex jgħid lilek. Mela jekk inti hemm weġġa offense ixini, mur u għobdi lil Kristu u faċċa lil ħuk mhux biex taqlalu il-ħama jew jaqla l-ħama lilek, imma biex tagħmlu l-affarijiet sew, biex taġob lil dak li ħabbek u li taħajtu għalik. Amen? Nixtieq nilqa' llum lill-libni fil-mulej li ngrazzja l-mulej għalih u għall-mara tiegħu u għall-familja tiegħu, ir-Ruben Xantar. Halleluja. Grazzi Ġessu. U ħanħalli l-mulej jitkellem minn fommu. Grazzi mulej. Irċievu l-kelma tal-mulej mill-qaddej tal-mulej. Kemm hawn min qrah dan il-ktieb? Kemm hawn min għandu dan il-ktieb? Jekk m'għandkomx dan il-ktieb, inħeġġiġkom illi tixtru wieħed. Da jismu l-lixka ta' Satana. Dan il-ktieb jitkellem kemm fuq l-offiża illi wisq probabbli xi darba jew oħra xi ħadd ħajtijilek, u jitkellem ukoll fil-knisja li Alla jħawlek fiha, jitkellem speċifikament
Meta Alla jħawlek fi knisja, ġeneralment biex ngħidu hekk Alla ma jridekx toħroġ mill-knisja li jkun ħawlek fiha. U dan il-ktieb jista' jgħinek ħafna, ħafna, jekk għandek ħsieb li forsi tbiddel il-komunità. Jew inti forsi li qiegħed tismani diġà tlaqt mill-komunità. Minix qed nidħol dnub jew mhux dnub, minix qed ngħid hekk. Però meta inti titlaq minn knisja, titterġa' tibda kollox mill-bidu. U is-snin kollha li tkun investejt fil-knisja li inti attendejt, hemm ċans kbir li jtiru mar-rieħ. Fi ftit kliem tkun qed taħli iż-żmien. Però għar minn hekk l-offiża eżis. Hawnhekk jitkellem fuq l-offiża u ħanejdilkom illi l-offiża tiġi fuq kulħadd. U jista' jkun li l-periklu tagħha hija li tibla l-ixka tad-demonju. Please, isimgħuni sewwa. Qatt tgħidu illi jiena ma nuħux offiża. Għax jiena kbirt fil-mulej, għaliex jieni li 5 snin, li 10 snin, nafsu xi tgħid il-Bibja. Le. Qatt tgħid min jieħu l-offiża huwa baby. Tgħidix. Għax jista' jkun il-mument li tgħidha ħajkollok challenge kbir. Hawnhekk hawn titlu fuq wara fejn jgħidlek u ngħidilkom il-verità kemm dan il-ktieb qrajtu, jgħidlek aħrab minn nassa fatali tal-għadu. Aħrab minn nassa fatali tal-għadu. Dan il-ktieb jiswa bis 10 euro. Minix jgħataw biex nagħmel xi reklam il-ktieb, xejn minn dan. Però nħeġġixkom illi tinvestu fih. Għaliex ħajjenkom. U l-parir tiegħi dan taqrawx meta m'għandkom bżonn. Aqraħ meta tħossok offendut. Aqraħ meta jkollok challenge jew inkella moħħok jibda jberren biex tbiddel il-knisja li l-mulej jkun ħawlek fiha. Dakinhar aqraħ. Għax jista' jkun li ma jkollok bżonn taqraħ titfgħu hemm u ma terġax tħares leh. Jiena ftit ta' żmien ilu wara 6 snin u nofs kont tlaqt minn din il-komunità. Ħalli l-Ispirtu Santu jmexxini. Kont tlaqt minn din il-komunità, però ma stajtx inħossnikom dumkien. U nemmen illi kien il-mulej illi mexxini biex nerġa' niġi hawn. Tlaqt minħabba raġunijiet partikolari li mhux ħanoqgħod nidħol fihom. Però l-mulej mexxini biex nerġa' niġi hawn. Dan il-ktieb kont qrajtu jien. Però niftakar darba minnhom għajneħ marru fuqu u qisu xaħat għalli jerġa' bda qrah. Qrajtu kollu da. Ma kien biżżejjed biex rajt ir-realtà li jiena kont qiegħed fiha. Ħanejdilkom xi ħaġa. L-ar ħaġa li jiġrilek mhux li tieħu offiża. Għaliex jekk inti ħadd l-offiża u taf li inti offendut, hemm ċans kbir illi taħrab mill-ixka tal-għadu. Imma tant huwa wajs ix-xitan illi mhux biss waħħallek il-ixka, imma jġelek laqqas tinduna li inti għandek il-ixka tad-demonju fik. U ħafna drabi l-iżbal li aħna nagħmlu huwa illi ninħbew meta aħna jkollna offiża minn xi ħadd. Ninħbew wara dak il-kliem meta ngħidu jiena dik il-persuna ħfirtilha u nitlob għaliha kuljum.
Jekk inti xi ħadd tagħmillek xi ħaġa u inti mweġġa', smawni sew, inti mweġġa' hemm ċans kbir li inti offendut. Tħallix ix-xitan ifessfislek f'moħħok u jgħidlek inti qed titlob għalih. Le m'intix offendu bil-fors tweġġaw. Jekk inti tpoġġi lilek innifsek zero bħala Kristjan, jiena zero. Fil-veru sens tal-kelma zero, jien m'għandux jimpurtani jew inkella għalfejn ħsibt li hija oħti ma kellux jgħidli hekk jew jagħmilli hekk. Min naħseb li jien? Aħarbu mill-offiża u kif qal il-pastor morru ffaċċjaw il-ħuk jew il-loħtok il-dak li weġġek għax hemmhekk jibda l-proċess tal-fejqan. Anke jekk tinsab il-bot minnu l-bot minna, please, tiġix ittella l-offerti. Taf x'numa l-offerti? Tiftaħx il-bibja biex taqra. Tiġix titqarben. Tiġix titlob għat-talb. Iġri morsib il-ħuk u loħtok. Mhux biex tiġġieled magħhom. Ħadd irranġa l-affarijiet. Ħadd istrieħ. Xitan huwa wise, cunning. U jġelek temmel li int m'intix offendut, mhix vera. Biex tkun taf intix offendut, jekk dik il-persuna li għamlitlek xi ħaġa tgħaddi minn xi ħaġa illi lilek attakkatek biha, tieħu pjaċir int. Jekk dik il-persuna jiġrilha xi ħaġa illi lilek għajritek bl-istess affarijiet, kif tħossok? Jekk tieħu pjaċir, qiegħed f'periklu kbir. Jekk tħossok kuntent, waslet tiegħu kemm qal għalija. Odu attenti. Jista' jkun ma tgħidux verbalment dal-kliem. Imma qalbek ġewwa jaf xemm il-mulej. Jekk trid li int ma tiġix offendut, qisni lek innifsek zero, jien min naħseb li jien. Għalfejn qed nippretendi tista' tkun martek, żewġek. Għalfejn qed nippretendi li dik il-kelma ma kellix tgħidili. Jien għamilt ma' Kristu. Għalfejn qed nieħu għalija. Oħroġ minna billi taqta l-eruq tal-prajt tal-jien. Għaw xaħat li ma jaffordjax dan il-ktib. Toħdix tiddejqu ta'. Jena ġili kelli l-flus u ġili ma kellix biex nuħu kafe. Għaw xaħat ma jaffordjax. Ok, mela anke jek taffordjax l-ewwel wieħed li jiġi ħudu b'xej. Min iridu? Grazzi mulej. Jekk forsi stħajt toħroġ għalih u vera ma taffordjax, kellimni. Toħx tiddejja tistħix. Ħadd m'għandu għalfejn jistħi. Le, ma jekk hawn xi ħadd ieħor apparti inti li ma jaffordjax, toħx tiddejja għejdli. Dak ktieb illi jista' jeħilsek mit-tron l-abjad. Tafu x'inhu tron l-abjad? It-tron l-abjad huwa dak li qoddiemu ħajidru dawk li huma kundannati. Ktib ħajjejnek ħafna. Nerġa' ngħidilkom, mhux biex nagħmel xi riklam. Illum nirringrazzja lil Alla li nerġa' ġejt lura. Qabel ma ġejt lura, intqajt mal-pastor tiegħi u stajt nara l-imħabba tal-missier.
Mux għax għalli ejja l-ura biss. Stajt nara li mħabba tal-missier. Għana għafem. Grazzi, Pastor. Grazzi, Mariella. Ringrazzja l-Alla li reġatani din l-opportunità illi nitkellem fismu u naqsam dan il-messaġġ magħkom illi l-mulej illum għandu għall-Knisja. Please, titilqux minna qabel ma nkunu lesti. Għamlu pjaċir lilkom infuskom. Illum il-mulej għandu messaġġ mhux għat-tlet kwarti tal-Knisja, għall-Knisja kollha. Kollha. Għallu mħabba kbira. U għalhekk ikellem il-poplu tiegħu. Għaliex għallu mħabba kbira. Alla mhux ħad iġi qudiemu xi ħaġa li int qatt ma smajta ma kontx tafa u ħajkundannak għaliha. No. Alla illum irid jibni u jrid iħott. Jekk jogħġbok titlaqx minn hawn illum. Il-bniedem anzi l-Kristjan li huwa wieled mill-ġdid nirringrazzjaw lill-Alla ħlisna minn ħafna vizzijiet u dnubiet. Ħlisna mill-adulterju xi wħud minna. Ħlisna mill-gideb. Ħlisna mis-serq, miż-żina. Ħlisna minn ħafna affarijiet u aħna llum kuntenti illi ħlisna minnhom kollha daw. Natu glorja lil mulej. Hemm dnub partikolari li jiddispjaċini ngħid għadna ma ħlisniex minnu jew għal xi wħud. Tafu x'inhu? Għaw xi ħadd jaf jgħid li mu l-iktar dnub li nieħduh for granted kif nitkellmu. Huwa wieħed mill-aktar dnubiet perikolużi daqs l-adulterju, daqs il-gideb, daqs is-serq, daqs iż-żina, daqs l-idolatrija. Maħniex aware għal xi wħud, mhux ħanejt kulħadd, forsi hawn min, grazzi mulej. Ta' kemm lil sin inħalluh jiġri bina. Illum il-mulej ħajaqtanna biċċa. Għaliex illum il-mulej ħajorina aħna l-Kristjani fl-imma direzzjoni sejrin. Ħafna minna ngħidu aħna salvati għax imwielda mill-ġdid. Grazzi mulej. Imma jista' jkun l-affarijiet mhumiex kif qed innaħsbu hawn. Qiegħed inwassal dan il-messaġġ illi l-mulej ilu jkellimni dwaru xhur twal. U ilu jorini xhur twal kemm huwa perikolus lil sin. Għadni ma wasalx. Imma qiegħed fil-proċess. Bat nimxi. Għamilt l-ewwel pass u jista' jkun tnej. Imma għadni ma wasalx. Ġifieri l-fatt li qed nipritka fuq u ma jfissirx li jiena wasalt.
Imma qiegħed nasal, l-importanti li tibda. Issa tagħmilx pass, tagħmilx tnejn, tagħmilx erba', l-importanti li ma bqajx staġnat. Fit-Testament l-Antik, meta kienu joffru s-sagrifiċċju l-annimal, l-oġol, fil-ktib tal-Levitiku, Alla kien qallhom qattawh b'ċejjeċ. Qattawh biċċiet qabel ma toffruli. Fil-ktib ta' Rumani kapitlu 12 vers 1, ġifieri qegħdin nitkellmu mit-Testament l-Antik għat-Testament il-Ġdid. Issa fit-Testament il-Ġdid jgħidilna offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj. Joġob lill-Alla. Illum, l-Alla ma nofrulux l-oġiela u l-annimali. Illum Alla jrid li aħna nofrulu lil nfusna. U kollox tiskanta, kollox jagħmel sens u jimmeċċja t-Testament l-Antik mal-Ġdid. Il-fatt li qallhom qattawh b'ċejjeċ, hekk għandna nofru l-ġisem tagħna aħna lill-Alla llum. Billi intiħa jnejja u ma nħares il-kull fejn nixtieq inħares. Billi intiħ widnejja u ma nismax dak li m'għandix bżonn nisma'. Billi intiħ riġlejja u ma mmurx fejn ma jridniex immur. Intiħ idejja ħalli ma nagħmilx dak li l-ġisem irid jagħmel. Intiħ ilsini ħalli ma weġġa' l-ħadd. U kull ma ngħid nibni u mhux inħott. Jekk aħna s-sagrifiċċju maħniex nofrulu kollu lill-Alla. Mela hemm xi ħaġa li qed inżommu għalejna u Alla jgħidlek żommu kollu sagrifiċċju, ma rrid xejn minnu. Jew ittini lilek kollok, jew ittini xejn. Eluf ta' Kristjani nazzarda ngħid illi qegħdin jaħsbu illi qegħdin on the way to heaven. Spiritu Santu, please tkellem. Mhumiex ta' u ħanaraw bil-fatti li mhumiex. Mhux għax għadhom jagħmlu l-adulterju, għaliex mhumiex kapaċi jikkontrollaw ilsienhom. Fil-ktib ta' Ġakbu kapitlu 1 vers 26, please, jekk għandkom Bibja morru hemm. Kapitlu 1 vers 26, James 1:26. Isimgħu, kemm dak li qed ngħidilkom għandi raġun. Illi ħafna Kristjani mhumiex sejrin lejl ġenna jekk ma jindmux. Jekk ma jindmux. Jekk xi ħadd jidillu li hu reliġjuż jew inkella spiritwali jew Kristjan, jekk inti taħseb qed ngħid inti jiena diġà il-mulej kellimni fuq dal-messaġġ u xejkjani u redni minn kull imkien. U onestament ħadd gost li ħanaqsam il-messaġġ, però huwa messaġġ li anke jiena għandi bżonn noqgħod ħafna attent. Issa iktar minn qatt qabel. Jekk xi ħadd jidillu li hu Kristjan u l-sienu ma jirażnux underline u jqarraq b'qalbu. Fiera hi jew hu il-Kristjaniżmu tiegħu, x'jiġifieri fiera? Jiġifieri it means zero. Inti kif tista' ssalva u l-Kristjaniżmu tiegħek huwa zero?
temmen inti li jekk il-Kristjanizmu tiegħek huwa zero meta ħatider quddiem Alla ħajdlek, well done my good and faithful servant. Jekk huwa zero. Jekk huwa zero, min tissalvat? Alla tiħares lejk daqs li kieku ma twilix minn ġdid. Għaliex il-sienna nużawh biex innigżu l-ħaddieħor, biex inqassu fuq ħaddieħor, biex najru l-ħaddieħor, biex nikkritikaw il-ħaddieħor. Kemm huwa ħanin il-mulej li llum qed iwassal dan il-messaġġ. Il-Kristjan ma jinarafx għaliex inti taqra l-Bibja minn filgħodu sa filgħaxija u tistudja u tikola u tidħol fiha u terġa' toħroġ. Taf x'qed jgħidlek hawn, jekk inti lisnek ma trażnux, zero. Inutli, eżis. Is-sum 3 darbiet fil-ġimgħa, 4 darbiet fil-ġimgħa, taf xi qed jgħidlek il-mulej, jekk m'intix kapaċi trażżan dan, il-Kristjaniżmu tiegħek huwa zero, qas biss se tinħares lejn sawma minnhom. Jekk inti d-dar tattakka lil martek tweġġaħħa bi kliema toqrosa u l-istess il-mara lil żewġa u mbagħad niġu hawnhekk u nfaħru lil mulej bl-istess il-sien ta' x'qed jgħidlek il-mulej laqqas qed nisimek. Tista' tolaw u taqa' mal-art u tinstabat u bidmu ħerex minn għajrejk bil-preżenza t'Alla jekk il-sinek ma tħarsux, your Christianity is zero. Għax forsi id-dar ma jimportax għaliex najar il-mara, jew il-mara tajar il-raġel, jew najar it-tfal. Ma jimportax ħadd ma jaf. Alla jaf. Alla jatem. Please. Jekk trid li Kristjaniżmu tiegħek meta tidher quddiem Alla jgħidlek well done. Qis il-sinek tħallex iktar jiġri bik. U ħajkollok challenges ta' għaliex hawnhekk jgħidlek jekk il-sinek ma trażnux, trażżan jiġifieri li inti twaqqaf xi ħaġa milli qed tieħu azzjoni. Jiġifieri inti n-natural tiegħek irid ipalla żejjed, irid jikkritika, irid imaqdar, irid iweġġa' lil ħaddieħor. Inti jeħtieġ li trażnu bħalma suppost nrażnu l-pride. Min ġo fina l-pride edem. Aħna suppost nirrażnuha. U l-irsin irridu nrażnuh. Jekk verament irridu nissejħu Kristjani, inkella qed niġu hawn u qegħdin naħlu l-ħin. ħatider quddiem il-mulej inti u jgħidlek Kristjaniżmu tiegħek zero naraħ f'għajnejja jien. Le mulej jiena kont immur il-komunità l-erba' s-sibt u l-ħadd. Kont naqdi fil-komunità inservi mit-tnejn sal-ħadd. Ġieli anke pritkajt. Int qatt ma kellek il-ħila trażżan il-sienek u inti l-kelma taf xi tgħid. Kristjaniżmu tiegħek huwa zero. Wow. Le mulej jiena kont immur għat-talb, laqqas kont infalli ġurnata, naqra l-Bibja minn filgħodu sa filgħaxija, minn filgħaxija sa filgħodu. Zero. Daqs li kieku dawn l-affarijiet inti qatt ma għamilthom. God have mercy. Kemm hu ħanin il-mulej li xi drabi jrażżanna u jiġbdilna l-attenzjoni. Għandna għalfejn nifirħu ta' m'għandniex għalfejn nħossuna ħażin għax l-affarijiet nistgħu nirranġawhom eżis. L-affarijiet nistgħu nirranġawhom, ejjew nibdew nagħmlu l-pass. Ejja nibda minn issa.
Morru fi ktib ta' Mattew kapitlu 12, vers 33. Kemmu ħelu l-mulej, kemm ikellmu l-poplu dijaw. Meta Ġesu iċċanfar fil-Bibja jew iwiddeb, iftaħ udnejk. Tinjurax dak il-messaġġ. Din hija waħda mit-twiddibiet illi ħnaqraw Mattew kapitlu 12 fejn Ġesu ħajwiddeb u ħajwissi. Intom tajdu, da qed jgħid il-Farizej hawnhekk Ġesu, qiegħed jgħid il-Farizej illi kienu għadhom kemm għamlu waħda mill-ar dawiet kontra l-Ispirtu Santu. Intom tajdu li siġra hi tajba jekk tagħmel frott tajjeb. U tajdu li ħażina jekk tagħmel frott ħażin. Għax is-siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Il-Kristjan ma jinarafx għaliex huwa mwieled mill-ġdid. Il-Kristjan ma jinarafx għaliex jitlob fil-ġema. Ma jinarafx għax taf jafx tgħid il-Bibja minn kaver sa kaver. Il-Kristjan jinaraf minn kif jitkellem. Ġesu jgħidilna jekk is-siġra tagħmel frott sabiħ u tajjeb, minn intom tafu li dik is-siġra hija tajba. Imma jekk is-siġra tagħmel frott ħażin, ovvja li hija ħażina. Allura xi trid tagħmel? Taqtaħħa mill-eruq. Taqtaħħa mill-eruq u itlob l-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Ġesu jagħtina din illustration. Jagħtijinna u jġibinna il-paragun ta' din is-siġra illi jgħidilna illi jekk hija tajba, inti ħadinduna li hija tajba, jekk hija ħażina, ħadinduna li hija ħażina. Il-bniedem talla ħatarfu kif tibda titkellem miegħu, jekk hux tal-mulej. Jew le, dan huwa kliem Kristu mhux kliemi, by the way. Isimgħu xi jgħid, jan nisel il-lefat. Kif tistgħu titkellmu tajjeb meta intom ħżiena? Nisel il-lefat, viper, snake? Għaliex mill-ħalq tas-serp valenu joħroġ. Minn ħalq is-serp joħroġ valenu. Il-valenu jweġġa u joqtol. U b'kelma tista' toqtol il-ħuk u toqtol il-loħtok. Jekk il-sienek qed ikun tant iweġġa lill-familja tiegħek, lill-ommok, lill-missierek, lill-martek, lill-żewġek. Aqra din l-Iskrittura fejn Ġesu qed jgħid jan nisel il-lefat qed ipoġġik fl-istess kategorija tal-Farizej. Jekk qed tuża l-sienek biex tweġġa' l ħadd ieħor u tistrih inti, għaliex ħafna drabi hekk jiġri, biex nistrih jiena u rajt ma jimpurtax ħanejdilha għandi ngħidilha. Fl-aħħar qlajta. U ma tafx kemm tfajtilha valenu l dik il-persuna u jaf meta ħatider quddiem Alla jgħidlek itlalaw ħanorik xi ħaġa Alla. Jgħidlek qed tara dik il-persuna illi hemm fl-infern. Taf għalfejn qiegħda hemm dik? Minħabba il-klim bla doċ li inti jettela.
offendejta u qatt ma ħafritlek. Dik il-persuna da fl-infern għaliex int ma kellekx il-ħila tikkontrolla l-sienek. Mux imbilli l-bniedem jgħidlek ħfirtlek, jaf l-ġieħ ikun hemm u jgħidlek ħfirtlek iwa jemmela ħfirtlek da żgur. Alla biss jaf x'ikun għamel. U jena minn hawn nieħu l-opportunità biex fejn weġġajt il xi ħadd minnkom nitlob skuża issa stess b'umiltà. Aħfruli. Għax mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Da kollu li inti tgħid minn fommok sinjali li jiet oppressat fik. U għattejt għettilu għax tant irrabjani dak il-ħin, tant qabbiżili illi għettilu l-kelma ma mux xerrit infissirata, Ġesu mux jekket jgħita. Ġesu għet jgħid illi dak li inti jgħid kien ġo fik. U ilek toppressa, sa fl-aħħar ġik iċ-ċans fuq lajtu. Ġesu mux qed jgħidlek, it's okay, ta' dik kien naf li qabżitlek dak il-ħin qedtilu. Għax mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Dak li hemm f'qalbek se jirrifletti fil-sienek. Please. Aħwa Kristjani imwilda mill-ġdid għandna bżonn nagħmlu repentance qawwija llum. Kbira. Il-bniedem tajjeb joħroġ ħwejjeġ tajba mill-ħażna tat-tajjeb tiegħu, imma l-bniedem ħażin joħroġ ħwejjeġ ħżiena mill-ħażna tal-ħażen tiegħu. Darba kien hemm wieħed kien jaħdem miegħi kien daqsxejn fuq ida. U għalli inti ma tidajx, għalli maġġel il-min jidej. Etlu dak ta' fala, għalli etlu għaskondak l-għandek ġo fik, ħajoħroġ minn barra. U ktar ir-rabja kien. Etlu għalek, għax dak li jem ġo fik, ħajoħroġ il-barra. Ġarram bit, ħelu, tajjeb, meta tferraw, qatt ma jista' jkun qares. Aħna għandna bżonn nimbiġdid. Għandna bżonn l-Ispirtu Santu biex jgħinna nirrażnu dan l-sien li kif jgħid ġagbu huwa imkebbes mill-infern. Bil-ħila tiegħek mhux ħajrnexxielek. We need the power of the Holy Spirit. Aħna għandna bżonn il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex nitalmu naqtawlu biċċa, jekk mhux kollu. Isimgħu vers 36. Wow, issa xogħol. Jesus. U ngħidilkom il-bnedmin, isimgħu x'qed jgħid Ġesu din hija twissija. Please. Ismaħħa sew, fil-mobile titkellimx ma ta' ġembek, isma' din it-twissija, qawwija. Qed ngħidlek bimħabba. U ngħidilkom lil bnedmin f'jum il-ħaqq, f'jum il-ġudizzju. Għad iridu jagħtu kont ta' kull kelma fiera li jkunu qalu. Fiera jfisser klim maġġel, klim irresponsabbli, tqasqis mal-afami, ħsara weġġajt il-ħadd ieħor bih. Jekk m'għandimx minnu, please, isma' nisew, jekk m'għandimx minnu, kull ma inti qed tagħmel, kemm tajjeb u kemm ħażin, inti qed jiġi mniżżel fil-kodba. Li hemm miktub f'Apokalissi kapitlu 20. Qed jiġi mniżżel fil-kodba. Kull dnub li inti għamilt, kull kelma żejda li inti qed,
Jekk ma ndimx minna, verament minn qalbek edha mniżla fil-ktieb. U inti ħatiġi ġudikat meta jinfetaħ dan il-ktieb fuq xem miktub fuq dak li inti għamilt u fuq dak li inti jett. Immejd li maħna salvi bil-grazzja, Naf, żgur. Li salvi bil-grazzja, ħanejdilkom. Meta aħna ntqajna ma' Kristu l-ewwel darba, aħna ġejna salvi bil-grazzja mingħajr xejn ma milna aħna, imma bis-saħħa tas-salib. Bis-saħħa tad-dem ta' Kristu. Imma issa li aħna diġà tal-mulej għall-inqas hekk suppost, issa rridu nħadmu l-grazzja permezz tal-opri tagħna bil-fidi. Dak li hemm fil-ktieb ħajirrifletti ta' x'tip ta' relazzjoni inti kellek ma' Kristu. Dak li inti għamilt u dak li inti qed ħajirrifletti x'tip ta' relazzjoni inti kellek ma' Kristu. Kull dnub, miż-żgħir sa kbir, jekk ma tindimx minnu, ġie mniżżel fil-ktieb. Meta Alla ħajġġudika d-dinja, meta Ġesu Kristu ħajġġudika d-dinja, meta ħajidru n-nies quddiem it-tron l-abjad. Il-bniedem li jidher quddiem it-tron l-abjad huwa kundannat lest, il-ħniena telqet minn fuqu. Qis li ma tkunx quddiem dak it-tron. Illum huwa ċans li tindem. Illum huwa ċans li tindem minn kull emil ħażin u minn kull kelma żejda illi stajtet. Ara naqrax qawwa fih l-sin li minn għalik inti salvat u bil-sinek stess fajt lilek innifsek fl-infern. U ngħidilkom il-bnedmin fjum il-ħaqqa iridu jagħtu kont jekk inti tindem mhux ħajkollok għalfejn tagħti kontijiet. Basta tindem. U tindem ġenwinament. Ta' kull kelma fiera li jkunu qalu għax bi kliemek tkun iġġustifikat u bi kliemek inti tkun ikkundannat. Aħna salvi bil-grazzja, imma kif diġà għedtilkom il-grazzja rridu nħadmuha. Meta ntqajna ma' Kristu dak għamel kollox hu. It's okay. Thank you Jesus. Però minn issa aħna rridu kif jgħidilna Ġakbu stess, kapitlu 2, illi aħna rridu nħadmu l-fidi tagħna bl-opri. Għaliex meta inti tagħmel l-opri, qed turi kemm inti temmen. Ma tistax tgħid jien għandi l-fidi ma nagħmilx opri. Ma taħdimx. Sa jekk għandkom xi diffikultà fuq dan li qed, ħanejdilkom iċċekkjaw għall-affarijiet tagħkom, toqgħodux 100% fuq li qed ngħid jiena. Għax jiena marid inkun ħati ta' ħadd. Imma int għandek id-dmir li tmur tiċċekkja l-affarijiet. Forsi jien għandi xi żball. Ma jidhirlix ta' għax għamilt ir-riċerki sew sa fejn naf jien. Min ħajjidher qudiem it-tron l-abjad ħajjidru l-unbelievers li ma jemnux u li jpallaw bla doċċ anke narawhom fuq il-medja. Ja ħasra. Kemm tagħmel sew kieku ma titkellem xejn. Li ċaħdu l-fidi, ħesis. Jekk ma jindmux f'ġeħ kemm hemm, kemm l-unbelievers kemm daw li ċaħdu l-fidi, jekk ma jindmux ħajjidru f'dak il-jum tal-ġudizzju quddiem Ġesu Kristu fejn ħajkundannahom, huma ġa kundannati, bażikament. Dawk li tkellmu kontra l-Ispirtu Santu, dawk li tkellmu kontra l-Ispirtu Santu, id-dawa kontra l-Ispirtu Santu tafu x'inhi mela hemm waħda illi hija li inti tibqa' ma temminx b'Ġesu Kristu u tirreġa' taħsa l-aħħar. Però hemm dawa oħra
li wisq probabbli jista' jkun illi ħafna minna diġà wettaqniha? Jekk tara bniedem u minnu ikeċċi xjaten, jagħmel il-mirakli, jippriedka, ara ma jfettilek xtejt illi dak ġej mix-xitan. Għax dak il-ħin stess kun niżżil tismek fil-kodba li ħad tiġi kundannat jekk ma tindimx. Bir-rispett kollu lejhom, inħobbhom ix-xhieda tal-Ġehovah, jgħidulek meta jaraw miraklu, ejja ngħid ħafna minnhom biex ma niġbidx il kulħadd, jgħidulek dak ġej mix-xitan. Għax Alla m'għadux ifejja, ix-xitan jwaqdu, ma Alla le. Xitan sar ifejja Alla m'għadux. Taf x'inti tagħmel dak il-ħin? Illi tikkritika bniedem talla, inti fejn taf x'qed jagħmel da, fejn taf x'relazzjoni kellu Alla. Taf x'inti tagħmel? Il-glorja li suppost qed tagħti Alla qed tittieha d-demonju. Idħol ġewwa fik innifsek u wara meta inti qed għandi d-dubju tiegħi da dwaru da, titkellem xejn. Titkellem xejn. Għax kun qed titfa' ruħek fil-periklu kbir. Ħajja ma titkellem xejn. U jekk qed ma jimpurtax, Ġesu jkollu ħnina minnek jekk tindem illum, Alla lest li jinsa. Sakemm għadna ħajjin, għadna fiċ-ċans. Għax Alla huwa mħabba. U għalhekk qed iwassal il-messaġġ il-Knisja llum. Għax nemmen illi hawn min għamilhom dawn l-affarijiet u forsi għadu mhuwiex konxi u għadu ma nidimx minnhom. Waqas jaf li fil-waqt li huwa Kristjan born again u jiġi jaw u jaqra l-Bibja laqas jaf li huwa kundannat għat-telfin. Dik hija d-da'wa kontra l-Ispirtu Santu li titkellem kontra l-Ispirtu Santu tara nies u anke jippritkaw. Jekk ma taqbilx miegħu, it's okay jaqliblu. Imma ra ma jfettillek xtejt li kliem huwa mid-demonju. Kważi laqqas jekk inkun ċert, illum ma ngħidix. Nibsa. Ma rridx impoġġi ruħi fil-periklu. Jekk tara kemm ħajkun hemm Kristjani qudiem it-tron l-abjad, Christians, għas idea manna kemm ħajkun hemm li ħajdulu mulej. U l-maġġoranza tagħhom Kristjani, mhux unbelievers ta' ngħidlek. Fismek pritkajna. Qasbis nafek li jien. Abbużi fil-knejjes. Repent, church. Ġakbu jgħidilna minn il-sin wieħed joħorġu il-barka u s-saħta. U dan m'għandux ikun. Jaqgħu jista' jnixxi l-maħelu u l-ma sal-mastru mill-istess għajn. Sal-mastru ġifieri mor. Jista' jkun meta tiftaħ vit inti jinżel l-ilma ħelu u l-ma mor fl-istess ħin. Le. Aħna bħala Kristjani irid jinżel l-ma ħelu. U qatt ma irid ikun imċappas bil-mor. Għax ma jistax ikun. Mela jew inti talla, jew m'intix. That's it, that's all. Kif nista' jiena jekk jiena Kristjan minn fommi infaħħal lil Alla u mbagħad bl-istess silsien nikkritika u nweġġa' l-ħadd ieħor. Jew inkella fuq ix-xogħol nintelaq mal-ħbib tad-dinja u nitkellem doppju sens, nitħaq meta nisma' xi ċajta doppja sens. Kif nista'? Check yourself. Ma tistax. Taħseb li Alla jgħid jismana fil-preżenza tal-Alla hawnhekk inkawtaw neħdu pjaċir u nfaħru lil Alla u mbagħad immorru d-dar u nitqatlu jiena u l-mara. Imma bl-istess silsien ħanfaħħar il-mulej. U jiena ngħidilkom illi ħafna predikaturi madwar id-dinja u nissogra ngħidha
illi jippritkaw minn l-Ispirtu tal-Alla. Tafu għalfej? Għaliex m'għandhomx il-ħila jikkontrollaw il-sinhom matul il-ġimgħa. M'għandhomx il-ħila u daħan tikkomprova għalih. Fil-ktib ta' Ġeremija kapitlu 15 vers 19 nippreferi naqraħħa bl-Ingliż għax tinstema' isbaħ milli bil-Malti. Isimgħu Alla x'jgħid. If you return to me, I will restore you, so you can continue to serve me. If you speak good words rather than the worthless ones, you will be my spokesman. You must influence them. Do not let them influence you. Il-predikatur jekk irid li meta jitla fuq il-pultu Alla jitkellem minnu. Irid joqgħod attent xi jgħid meta ma jkunx fuq il-pulptu. Għax Alla mhux se juża l-istess ġisem li ftit ilu kont qed titkellem ħażin u pastas u doppju sens u tajjar il-ħuk paster ieħor. Alla mhux ħajitkellem minnek u int probabbli tkun qed titkellem waħdek. Kemm nitkellmu bit-tanks? Suppost l-Ispirtu Santu qed jitkellem minna meta nitkellmu bit-tanks. Ngħidilkom illi ħafna tanks mhumiex ġej mill-mulej. Ġej mill-bniedem. Għaliex Alla biex jitkellem minnek, inti tittoqgħod attent kif titkellem. U tittoqgħod attent kif tuża lsienek. Emmen jekk trid. Għandek dritt. Imma mela r-riċerki tiegħek sew. Jekk titli l-Ispirtu tal-Alla jitkellem minnek bil-lingwi, bit-tanks, oqgħod attent kif tuża lsienek normali. Għaw ħafna forsi ma jitkellmux bit-tanks. U jitolbu l-mulej tin il-grazzja li nitkellem bit-tanks. Kollos sew, imma l-ewwel idra tkellem tajjeb bl-irsin tiegħek normali. Sa ma jfissirx li minn għadu ma jitkellimx bit-tanks. Sawa biex ma tifhmunix ħażin. Iġifieri qed fil-ħażin, ta' mhix qed ngħidlek. Ma hija waħda mir-raġunijiet għal xi wħud. Jew meta ngħidu profezziji, meta jkollna kelma mill-mulej għall-Knisja, suppost mill-mulej, jista' jkun li xi drabi jkun minn moħħna. Għax diġà għedtilkom, jekk int ma tużax il-sinek tajb, il-mulej mhux ħajtkellem mill-istess il-sin tiegħek. Għax mill-istess għajn joħroġ ilma ħellu jew ilma mielaħ, jew ilma mor. Grazie, gloria lilek, Monej. Thank you, Jesus. Jkolli naġġel. Ġakbu kapitlu 3 vers 1, u din importanti u vera nixtieq ngħidha eżis. Vera nixtieq ngħidha. Ġakbu jgħid lill-Kristjani ta' dak iż-żmien, dak tip ta' ġakbu nkiteb bejn wieħed u ieħor xi 15-il sena wara l-Pentekost. U ġakbu jgħid lill-Kristjani Lut li kienu saru Kristjani. Dak iż-żmien fil-kultura tal-Lut li tkun inti teacher kienet xi ħaġa li n-nies jirrispettawk huwa xi ħaġa stima għolja kif naqbad ngħidha. U kien hemm ħafna li xtaqgħu jsiru teachers u għaraw xejdilhom ġakbu. Ħuti lassirux ħafna minnkom għalliema. Għax tafu li aħna li nagħlmu nkunu ġudikati b'reqqa akbar. Ġakbu mhux qed jgħidilhom aħjar ma tkunux għalliema ta'. Taf x'qed jgħidilhom? Jekk issir għalliem hemm responsabilità kbira xi ġor. Għaliex issa min qiegħed jisimek ħajitħajjar jimxi fuq l-emil tiegħek.
u fuq dak li inti tgħid. U aħna jgħidilna l-kol nisbaljaw. Issa hemm l-għalliem li jiġi appuntat bħal għalliem magħżul, maħtur mill-Knisja. Però ħafna drabi aħna stess nagħmluha ta' għalliema. U lanqas nafu li nkunu qed nagħmluha ta' għalliema u ħanejdilkom fejn. Meta xi ħadd b'rispett kollu lejn kulħadd, jiena mu qed ngħid il-ħadd, mu qed ngħid għal ħadd qed ngħid għal kulħadd għalija stess ukoll. Meta xi ħadd jitfa' xi ħaġa fuq Facebook li ma taqbilx miegħu, tipprovax talmu permezz tal-Iskrittura. Il-moment li inti tiktiblu l-Iskritturi u tgħidlu jiena ma naqbilx miegħek, hekk huma l-affarijiet tara. Inti dak il-ħin qed tidħol fl-istess livell tal-għalliem. Issa minix ngħid twissieħx, forsi tista' tgħidlu brother, sister, mhux aħjar tagħmel riċerka sewwa ma naqbilx ta' fuq dak li qed. Imma jekk inti tgħidlu ħanekwot għalek jiena ħej. Ħanejdlek ta' u naqbad nispara mill-ewwel l-Iskritturi u nfissillu inti hemmhekk qed tagħmilha tagħlim jekk ma tafx. Għodu attenti. Jiena għamilta ta' għandi kun laqqasna, għaxi ma tantx ħobb nikteb fuq barra. Ħlif meta nitfa' xi video jien jew xi ħaġa hekk. Ma faċli tagħmilha laqqas tkun taf. Jiena mhix ħaniġi fuq hekk u nikkoreġik illum permezz tal-Iskrittura, jekk tiġi inti tistaqsini ħanejdlek. Jekk ma tiġix inti jiena mhux ħanejdlek xejn. Mhux ħanipprova nagħlmek għax dak il-ħin jiena qed nabbi responsabilità fuq innifsi. Jekk tistaqsini mhux ħanejdlek le. Ngħidlek ejja narawha flimkien. U fejn ma nafx ngħidlek ma nafx. Ejja ma nkunux mhux ħanuża l-kelma boloħ, imma ejja noqogħdu attenti. Ħalli ma nabbux peace bla bżonn fuqna nfusna. Ma nabbux peace bla bżonn fuqna infusna. Imma kif ħajrnexxinna inrażnu dan l-irsien? Taf x'kien il-bidu net? Taf x'kien l-oriġinalità ta' dnub? Taf x'kienet? Il-pride, il-gburija eżis. Jekk inti tara d-demonju, 3 affarijiet illi huwa għamel kienet il-gburija, li kien skuntentat, ma kienx kuntent bil-pożizzjoni li huwa kellu, u r-ribellioni. Inutli aħna ngħidu li jiena m'iniex ħanitkellem iżjed ara ħanpalla fil-vojt, ħanieqaf sewwet jgħidan, ħanoqgħod attent. Hemm ċans kbir li għadha jerġa' jiġri l-istess. Inti meta tara konsentura fil-bini u talaqa, il-problema mhux hemmhekk tkun, il-problema tkun fil-pedament. U aħna rridu nittekiljaw minn fejn ġej dan, mhux il-kliem li ngħidu naqtaw waħda, tum. Għax l-għada ħaderġa' tipproduċi. Imma rridu naqtaw l-eruq, il-pride, il-jien. One. Għaliex inti minti xejn inti zero u tippretendi xejn ma ntħadd. Ma ntħadd. Għamilt fil-Knisja, berikt il-min berikt, tippretendi xejn ma ntħadd. Għaliex inti zero. 2. Tħares lej ħadd ieħor bħal aħjar minnu. Qatt. Il-moment li tħares lej xi ħadd u tħossok tajjeb aħjar minnu inti, hemm ċans kbir li tibda tikkritikah. Qed naġġel. Min naħseb li jien? Għaliex qiegħed inħares lejn ħuti bħala jien aħjar minnhom? Għaliex qed naħseb li jiena ma kelli qatt niġi offendut?
Għaliex qiegħed naħseb li jiena qatt ma kelli nirċievi dik il-kelma ma toħti ma tqija daqskemm qalawlu l-Kristu sawtuh ħajruh. Għaliex jinħu għalija? Għaliex? Zero. U ma tuħux għalik. Jien min xejn mulej. Jien tajtek kollox, jien tajtek ħajti. Jien intfint miegħek, jien assallabt miegħek. U hemmhekk inti tibda taqta' l-irsien. Mhux meta tgħid għad il-kelma ma ngħidulix iktar ir-raġel lill-mara. Le. Meta tibda tqis lilek innifsek zero, inti tibda tara l-effett fil-ħajja tiegħek. Kun kontent b'dak li għandek. Kun kontent b'dak li għandek. Tgergirx. Jekk tħares fil-ktib ta' n-numri, kapitlu 20, jekk min issejjer żball, naraw kif alla xel bil-kolla meta sema tgergir. Tuħux għalik. Il-mulejri tiwassalna l-indima. Għaw xaħat illum les li jindem. Verament. Jien. Għaw xaħat les li jindem, verament. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kif se nindmu? Nej Korintin kapitlu 13 vers 5 jidinna arblu lilkom infuskom. Jekk intomx fil-fidi ġarbu lilkom infuskom. Check yourself every day. Kull ġurnata ara fi xint mal-mulej. Ara x'għandek bżonn tirranġa. Ara xi trid tgħid lill-mulej. Ara fejn għandek bżonn lajnuna mingħand il-mulej. Kuljum. Arbel lilek innifsek. 2 Korintin kapitlu 7 vers 1 meta għandna dawn il-wedijiet eżistijaj, ħan itnatfu minn kull tidnis tal-ġisem u tar-ruħ u ntemmu l-qdużija tagħna fil-biża tal-Alla. Ismani, hawnhekk taf xi qed jgħid. Tnatfu intom, tnatfu. Intom. Alla dak li kellu jagħmel magħna għamlu. Issa aħna rridu nitnatfu. Qabel ma stajniex nitnatfu, qabel ma aħna twilidna mill-ġdid, immissa inti tnaddaf lilek innifsek. Ara fejn hu l-isbal tiegħek. U tnaddaf. Indem. Noqogħdu attenti ma min nagħmluha. U nevitaw nies li jpallaw ħafna. L-iktar ħaġa importanti illi tevita nies illi ma jifqux jgħidu u anke ma jkollhomx jgħidu jaraw x'ħajjgħidu. Il-proverbi jgħidilna fil-ktib tal-proverbi jgħidilna kapitlu 10 vers 19, talking too much leads to sin. Iktar ma titkellem, iktar hemm ċans li tidneb. Jekk m'għandikx xi tgħid, titkellimx. Tipprovax taqla konverzazzjoni. Evita nies bħal daw jista' jkun ħuk, jista' jkun missierek, tista' tkun ommok, jistgħu jkunu wliedek. Jista' jkun ħuk oħtok fi Kristu. Fli. Jien fuq it-telefon vera ma nħobbx nitkellem. Ġiex kelmietu naqta nipprova. Għaliex naf li iktar ma ngħid, iktar hemm ċans li naffeċ. Li kieku kellek tmur f'kamra fejn hemm 4 min nies bil-COVID, ma naħsibx li tmur. Għax toqgħod attent li ma tuħux l-infezzjoni. Però qed toqgħod l-istess attent li ma tersaqx lejn ċertu nies li jistgħu jinfettawk spiritwalment. U iktar importanti, aħjar tuħu jalla ma tuħu xejn. Imma aħjar il-COVID mill-alla ħares qatt intilef għall-eternità. Aħjar ma tuħu xejn u f'isem Ġesu Kristu ħadd ma joħodha. Għanala.
Aħrab daw in-nies li jikkritikaw, li jqasqsu, li jgergru negattivi. Jidaw, taqbżilhom, gburin. Li maqdru. Aħrabhom. U jekk jgħidulek 20 kelma, prova tgħid xejn. Live God bless you, ciao. Protect your soul. Proteġi ruħek. Għaliex jista' jkun tgħid kelma u laqas tinduna li qedta. U inti dik il-kelma ħatkun biżżejjed biex Alla ma jħares lejn l-opri tajba tiegħek u jħares lejha u int ma tkunx tista' tidħol fis-salna ta' smawiet. Kull wieħed minna għandna bżonn l-Ispirtu Santu biex jgħinna immutu għalina nfusna. Itlob, ikbi, itlob l-għajnuna tal-Ispirtu tal-Alla jgħidlu mulej. Ma nistax jien irrażżan il-sini. Ma nistax nipprova u nerġa' naqa'. Erġa' tini missa oħra. L-Ispirtu Santu ħajaħdem skont ma inti kemm tixtieq fik. Jekk ġenwinament illum tgħid l-Ispirtu Santu għandi bżonnok. Għaliex xi drabi tant inniktuh li norbtuh u ma jkunx jista' jaħdem iktar fina. Ta' bħal tajer ta' karozza. Wara ċertu żmien ikollok terġa' tonfu. Għaliex għax bid-daqqitu l-iskossi li jaqla dejjem jillikja l-arja. Aħna l-ħajja bid-daqqit li kultant naqalgħu fiha. Tant naqgħu f'ereżijiet u fid-nubiet u fi żbalji illi nibdew dejjem inniktu l-Ispirtu tal-Alla norbtuh biex laqqas ikun jista' jaħdem iktar fina. Għalhekk bħalma t-tajr ikollu bżonn jerġa' jintnefaħ. Hekk aħna jkollna bżonn nerġgħu nintlow bl-Ispirtu tal-Alla. Efesin kapitlu 4 jgħidlek fittxu li tintlow bl-Ispirtu. Bl-Ispirtu tal-Alla. Biex int verament għada tqum aħjar milli kont illum. U ta' dan nagħtu glorja u grazzi lil mulej. Xi wħud minnkom illum tgħidu, wow, glorja mulej, glorja lilek mulej, grazzi li orejtni. Ħanindem kompletament minn kull kelma żejda li qed, minn kull nub kemm dawk li naf bihom, kemm dawk li ma nafx bihom. I repent, Lord. Ejdlu, I'm very sorry. Jiddispjaċini. Ejdlu, ħassar mulej, jekk kemm ejja ngħidu talba flimkien, ejja ngħidu talba flimkien, ejja nbaxxu rasna. Kun ġenwin, kun onest. Ammetti. Mawx isbaħ mill-onesta qudiem Alla. Mulej, Alla tiegħi. Nirringrazzjak illum inti kellimtna. Grazzi mulej li orejtni ir-realtà fejn jiena sejjer. Grazzi li orejtni il-verità dwar in-nifsi. U nistqar miegħek li jien bniedem midneb. Imma grazzi lilek salvat bil-grazzja. Aħfilli mulej. Fejn jiena nqastek, fejn jiena tkellim żejjed, fejn jiena pallajt wisq kontra ħuti u kritikajt nies tal-Alla u jista' jkun anka tkellimt kontra l-Ispirtu tiegħek. Illum naraf li jien kont totalment żbaljat mulej. Ikollok ħniena minni. Aħfilli. Ħassar mulej kull dnub li hemm qudiemek, kemm dawk li naf bihom, kemm dawk li ma nafx. Ikollok ħniena minni fil-jum tal-ġudizzju. Aħsilni bid-demm tiegħek Ġesu. Naddafni kompletament. Jiddispjaċini ta' kull kelma żejda li jetlek mulej. Sorry. Għatini l-għajnuna Spiritu Santu. Għatini l-għajnuna Spiritu Santu biex għattu għattiktar
ma nirrepeti l-istess żbalji iktar. Grazzi li inti kellimtni u nemmen li millum il-qoddim ħajti ħatinbidel għall-aħjar. Grazzi li ħabbejtni, ma nistax nifhem din l-imħabba. U naf li inti ma trix tikkundannani għalhekk tkellimna qabel. M'għandix biex nirringrazzjak mulej. Imma dak li għandi mill-fond ta' qalbi nagħtihulek. Barikni mulej. Barikni. Ejja Spiritu Santu. Imlini b'qawwietek. Ejn nirrazza nilsini. Ejn ma nħares lej ħadd ieħor l-isfel. Proteġini mulej mill-armi tax-xitan. U għatini ġuħu għaċċa għalik biex inkun aware ta' kull ma jkun qed jiġri madwari. ċanfarni meta jkun hemm bżonn u iddibni. Għaliex inti ċanfar u twiddeb il-min tħobb. Tħallinix nintelef mulej. U jekk hemm xi affarijiet li tridni nirranġa li mhumiex in line miegħek. Please Lord. Orini qabel ma jkun tard wisq. Ma rridu s-sorpriżi meta nidru quddiemek mulej. Rridu biss li miegħek inqattaw l-eternità. Halleluja. Għatu ċabċipa lil-mulej, grazzi Ġesu. Min huma l-ġodda jekk joġobkom? Min huma l-ġodda? Saħwa, jekk Alla jrid nerġgħu narawkom nhar is-sibt li ġej, nistednukom sabiex terġgħu tkunu magħna, sa dakinhar nixtieqilkom il-ġid u l-mulej.